Djar residenzjali għal persuni b'diżabilità jridu jimxu ma' 17 il-standard li kienu pubblikati mis-Segretarjat Parlamentari għal persuni b'diżabilità. Standards li jkopru r-realtà minn qabel wieħed jidħol f'residenza għal każ li tqum il-ħtieġa li jibdilha. Is-Segretarju Parlamentari Ġustin Karwana spjegat kif l-standards kienu mfassem il-grupp ta' ħidma tal-standards nazzjonali wara konsultazzjoni ma' diversi entitajiet. L-standards indirizzaw il-persuni b'diżabilità bħala individwi autonomi li jieħdu deċiżjoni dwar ħajjithom, deċiżjonijiet bħal ma servizzi jużaw, f'liema residenza jgħixu u kif iqattaw il-ħin tagħhom. Persuna b'diżabilità tista' tinvolvi wkoll persuna oħra biex tagħmel għażla infurmata. Il-prinċipi li fuqhom huma bbażati dawn l-standards jinkludu d-dinjità, il-privatezza, l-għażla, is-sigurtà, l-ugwaljanza u l-potenzjal tal-persuni b'diżabilità. Dan il-kaptan hija l-ewwel residenza li ffirmat il-kuntratt biex tibda tħares dawn l-standards. Tkellimna ma' Antonella Ġus Mikallef, uffiċjal ta' relazzjonijiet pubbliċi għal din id-dar residenzjali. Daw il-persuni għandhom drittijiet bħali u bħalek li jiddeċidu huma x'iridu jagħmlu bħajjithom u jiddeċidu huma x'iridu jagħmlu. Bażikament fil-kumplament ta' ħajjithom. Għalhekk jistgħu forsi anki huma stess jiġbdulna l-attenzjoni jekk inkunu qbadna forsi xi ftit triq tal-ġenb, isma' jien għandi dritt niddeċiedi li nagħmel hekk. U hemmhekk nistgħu naħdmu jitfit flimkien fl-aħħar mill-aħħar għal ġid tal-persuni b'diżabilità li għalhekk qegħdin hawnhekk. Is-Segretarju Parlamentari Ġustin Karwana spjegat kif dawn l-standards huma biss il-ħolqa mill-bosta proġetti li qed jagħmel il-Gvern għal soċjetà ġusta. Għalkemm dawn l-standards japplikaw biss għal djar residenzjali bħalissa qed jitħejjew oħrajn għal day centers u respite homes. Fil-waqt li qegħdin ukoll nagħtu spint enormi biex inżidu s-servizzi rridu nassiguraw li jkunu servizzi adattati għal persuna konċernata. U għalhekk l-importanza tal-standards għandna llum l-standards residenzjali illi qegħdin fis-seħħ u għandna wkoll proċess ta' konsultazzjoni li se jibda fuq standards oħrajn għal respite services u għas-servizzi għal matul il-jum dejjem b'enfasi fuq il-kwalità u mhux biss fuq il-kwantità. Id-Dipartiment tal-Ħarsien Soċjali se jkun qed jara dawn is-standards ikunu implementati.